Jekujet me i rispetash bënjidem, danua sinjalia du marafsh il bënjidem minu u shinu. Min istaqsini min jena jen, in wijġeb nejdlu li jena jen xbija ta' Alla. U għalek, billi ma jistax ikun li wieħed iħobb bniedem u fl-istess ħin huwa qatt xajt ir-ritratt jew ix-xbija tiegħu. Ikollu allura jirrispettani jekk tassew jirrispetta lil Alla. Min istaqsini min jena jien, in wieġeb ngħidlu li jiena jien ħu Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. U billi fi Kristu hemm żewġ naturi, natura ta' bniedem u natura ta' Alla ma' qogħdin flimkien. Għalhekk b'unur kbir ta' nisrani li jien nista' ngħid li jien aħu Alla. Infatti hemm miktub li Kristu ma staħax jistqar li huwa wieħed mill-aħwa tagħna l-bnedmin. Min jistaqsini min jiena jien, in wieġeb ngħidlu li jiena oġġett prezzjuż. Billi jiena ġejt mixtri jew mifdi mhux bid-demb u bil-fidda, iżda bid-demb tal-liben ta' Alla. Issa dan kollu li jiena jien tagħuli Alla b'xejn. U għalhekk ma nistax ma nirringrazzjahx li joġbu jaħlaqni u jerfani għal dinjità kbira, tant li għamilni fuq ix-xbija tiegħu.